jasbu bis-swit il-qronfol. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nerġgħu nitfgħu l-attenzjoni lejn in-nisel ta' żewġ ismijiet oħra. L-ewwel isem li se nitkellmu dwaru huwa Frankuni, jew ta' Frankuni, popolari mal-Maltin u l-Awċin minħabba li huwa l-isem tal-isptar għal dawk in-nies li nħakkmu minn xi mart mentali. It-tieni isem li se narxu l-etimoloġija kurjuża tiegħu huwa Mara, li huwa isem ta' post fiż-Żurrieq. Mhijiex xi ħaġa li għandha tissorprendina jekk isem ta' xi triq, villa, raħal, qar u l-kumplament joriġinaw wara isem jew kunjom ta' persuna importanti li għen fit-twaqqif, fis-sejba jew ikkontribwixxa b'xi mod jew ieħor għal xi ħaġa importanti. Madankollu, ix-xorti mhix ta' kulħadd l-istess. Hemm persuni li isimhom jew kunjomhom inżamm sħiħ u baqa' jintaraf. Iżda hemm oħrajn li forsi minħabba t-toqol tal-isem, in-nuqqas ta' għarfien ta' niesna jew diffikultajiet fil-pronunzja ġarbu bidliet radikali. Jekk pereżempju nsemmu Villa Frerf tal-Pjetà, hemmhekk naraw li l-isem tal-villa baqa' lejali lejn kunjom John Hookham Frere. Imma min-naħa l-oħra, jekk insemmu l-ġnien tal-Argotti, il-ġnien tal-Biskuttin u r-raħal tal-Furjana nnifsu, se nindunaw li l-ismijiet ġarbu xi bidliet żgħar. Infatti, l-etimoloġija tal-isem Argotti ġej mill-kunjom ta' kavallier li kien il-balliju tal-Ordni ta' San Ġwan, Fra Ignatius de Sargo e Guzman. Il-Biskuttin ukoll huwa isem ta' ġnien fl-istess akkwata u jinsab bejn il-Mall, il-Furjana u l-Belt Valletta. L-isem għandu x'jaqsam mas-siġar li xi darba kien hemm. U infatti, skont l-arkeologu Temi Zammit, dan it-toponimu ħareġ mit-Taljan, propju mill-kelma boschettino li tfisser bosk żgħir. L-interpretazzjoni li l-art għandha l-forma ta' biskuttin mi veru xejn, u hija biss etimoloġija popolari. Jiġifieri interpretazzjoni li ngħatat mill-poplu meta ppruvaw jagħmlu sens minn dak li semgħu. L-istess nistgħu ngħidu għall-isem tas-subborg tal-Furjana, li l-etimoloġija tiegħu ħirġa mill-kunjom tal-inġinier Taljan Pietro Paolo Floriani. L-isem li se nitkellmu fuq illum, Frankuni jew ta' Frankuni, jaqa' ma' din l-aħħar kategorija bħall-Argotti, il-Biskuttin u l-Furjana. Jiġifieri isem li maż-żmien ġarrab bidla ċkejkna mill-isem oriġinali tiegħu. Osservazzjoni ċkejkna li tajjeb ngħaddi hija li bidliet bħal dawn huma naturalissimi fil-Malti u f'lingwi oħra, u m'hemm xejn ta' għajb jew mistħija f'tibdiliet bħal dawn. Dan huwa l-mod affaxxinanti li bih taħdem il-lingwa tagħna. U minkejja li llum il-poplu fetaħ aktar moħħu u b'naqra riċerka jista' jiskopri n-nisel propju ta' dawn il-postijiet, l-istorja ma tmurx lura u rridu naċċettaw dawn it-tibdiliet naturali ta' niesna bħala parti integrali mill-lingwa. Tlaqna nisimgħu lil Lara Stanjo taddilna informazzjoni dwar l-etimoloġija tal-isem Frankuni. Din il-kelma Frankuni li forsi hija meqjusa xi ftit jew dispreġjattiva, proprju ġejja mill-isem ta' Villa Francone, ir-residenza fil-Furjana ta' kavallier tal-Ordni ta' San Ġwan Fra Fabrizio Franconi. Dan kien sptar għal mart mentali li dam iservi sal-1861, meta mbagħad inbena sptar ġdid f'Ħattart li llum nafuh bħala l-Isptar Monte Carmeli. Madankollu minkejja li l-bini tal-isptar il-ġdid kien propju f'Ħattart, dan l-isem ta' Frankuni mexa mal-isptar għaliex kif forsi tafu intom ukoll jew ġieli smajtu l-użu tiegħu propju Mount Carmel Hospital l-Isptar Monte Carmeli hawn min għadu jirreferi għalih bħala Frankuni. Fil-fatt, fil-dizzjonarju ta' Akkolina naraw ukoll referenzi għal Frankuni, pereżempju għal Frankuni tajjeb jew inkella ħaduh jew tellawh ta' Frankuni. Dawn l-espressjonijiet ġieli jintużaw ukoll b'ċajta għax l-insien il-Maltin jaf inigges xi ftit kultant u
Ngħidu pereżempju inti awħrabt minn Frankuni bċajta lil bejn il-ħbieb pereżempju. Madankollu dawn l-assoċjazzjonijiet negattivi ma' Frankuni nistgħu naraw ukoll għaliex il-kulleġġ li llum nafuh bħala il-kulleġġ Sanelija sal-1998 kien jismu Mount Carmel College. Propju ingħata dan l-isem fuq il-muntanja li fuqha ġew imwaqfa propju il-Karmelitani. Madankollu fl-1998 inħass il-bżonn li l-isem ta' dal-kulleġġ propju jinbidel għal kulleġġ Sanelija biex ma jiġix assoċjat mal-isptar tal-moħħ li kien hemm f'Ħattart, propju l-isptar Monte Carmeli. Dan għaliex il-konnotazzjonijiet negattivi li kellu Frankuni ġew trasferiti anke għal l-isptar Monte Carmeli, għall-isem Monte Carmeli. Minn Ħattart nistgħu nerħula għaż-Żurrieq biex niskopru aktar dwar l-etimoloġija tal-isem Mara. Simon Salafja se jurina li dal-isem m'għandux jaqsam xejn mal-etimoloġija popolari tal-kelma Mara, għax infatti l-ewwel A li nsibu fl-isem hija twila. Biex taqtaw il-kurzita dwar l-interpretazzjoni etimoloġika ta' dan l-isem, inħeġġiġkom issegwu t-tieni rokna tal-programm. U laqgħet nitkellmu fuq l-ismijiet, ma nistax ma nieħux spunt dwar xi espressjonijiet idjomatiċi li għandna fil-Malti marbutin mal-kelma isem. L-isem huwa parti mill-identità ta' bniedem, post, triq, oġġett u l-bqija, u jifforma l-karattru, ir-reputazzjoni u t-titlu ta' dak li jkun. Jekk pereżempju bniedem igawdi minn isem tajjeb, sinjal li jkollu reputazzjoni pożittiva man-nies ta' madwaru. Min-naħa l-oħra, jekk f'pajjiżu jkollu isem ħażin, sinjal li r-reputazzjoni tkun ħażina. Jekk imbagħad xi ħadd jgħidlek li int raġel tal-isem biss, ma jkunx qed jikkumplimentak, u għalih int ma tkunx raġel tal-unur u diffiċli jafdak. Din l-espressjoni spiss tismagħha tingħad meta wieħed ma jżommx kelmtu u joħroġ lil dak li jkun ftiem miegħu ta' ħmar. Jekk fil-ħajja tkun għamilt isem, sinjal li tkun sirt famuż għal xi skoperta jew eċċellajt f'xi qasam partikolari. Tista' tagħmel isem fl-isport, fil-mużika, fix-xjenza u f'ħafna dixxiplini oħra. Jekk ikollok it-tfal għadhom żgħar, tista' tiftħilhom kont il-bank f'isimhom. Waqt li jekk xi ħadd jipprova jaħrab minn pajjiż b'identità falsa, għajt li jkun qed jidher taħt isem falz jew b'isem ħaddieħor. Insibu wkoll l-espressjoni ħadlu ismu. Nafuha użata f'kuntesti differenti. Ngħidu aħna waqt xi logħba futbol meta referi jammonixxi lil xi plejer u jniżlu fil-ktejjeb tiegħu. Jew pereżempju xi pulizija li jieħu nota ta' ismek wara li tkun laqqat xi ċitazzjoni, jew jitolbok tmur lassa f'każ li ma turieħx il-liċenzja. Ħelwa wkoll l-espressjoni ta' staġib fl-isem ta' Ġesu ta' Marija, jew fl-isem tal-missier. Meta tiskanta għal xi ħaġa li tkun rajt u ma tkunx tista' temminha. B'mod simili, it-taqsira fl-isem ta' Ġesu, moqrija b'din l-intonazzjoni, tismagħha wkoll użata meta xi ħadd jgħid xi ħmerija u qajla tkun tista' temmen li smajta. Tlaqna naraw ftit l-isem tal-post Mara minn fejn ġej. Hemm post in-naħa taż-Żurrieq, ovvjament lejn il-baħar, li ħalfar iż-Żurrieq, li jgħidulu il-Mara. L-etimoloġija li dak li jkun jipprova jagħti għal dal-post huwa li hemm kolonna xi disa solari għolja u l-baħħara dejjem meta jarawha mill-baħar dejjem jimmaġinaw li hemm mara illi hemm għandha tifel f'ħoġora, għandha qisu tarbija f'ħoġora. Jien ngħidlek il-verità ma stajtx jisni naċċetta. U l-ewwel ħaġa li provajt għamilt huwa li nipprova nara jekk fil-djalett taż-Żurrieq kif jippronunzjaw Mara. Jekk ma jtawlux l-ewwel A u jgħidu Mara. Però ma rnexxilix nikkonvinċi ruħi li fid-djalett Żurrieqi dan huwa l-każ. U ħallejta hemm.
Dan l-aħħar, forsi l-aħħar sena, kont qed nipprova nikkompara it-termini toponomastiċi ta' Al-Andalus u ta' Malta. U wieħed mit-termini li sibt fal-Andalus huwa il-nom illi huwa il-nom mimmat ta' ar. Iġifieri kif niżluh huwa maghara għax il-lajn ta' ar hija għajn ħarxa. U hemmhekk qisu iklik jgħid, għax imbagħad ir-riżultat kien faċli. Saqsejt lis-sajjieda li jiena jkolli kuntatt magħhom lejn Wied iż-Żurrieq u għadtilhom dik l-erja hija mimlija għerien hemmhekk u r-risposta li tawni li hija mhux mimlija miżgħuda b'daw l-għerien. U biex iktar nikkonferma, indunajt illi fil-dizzjonarju ta' Federico Corriente fuq il-termini ta' Al-Andalus li kienu preżenti madwar il-naf 800 senilu, din l-isem tfisser ar, hija forma ta' bl-Ispanjol kueva, ġifieri hija ar. Allura, kiex nistgħu nikkonkludu minn dan il-fatt? Illi din il-kelma għalkemm jiena dejjem sibta miktuba mingħajr għajn, l-etimoloġija tagħha għandha lajn fiha biex tipprova tifhimha u fil-fatt hija attestata fid-dizzjonarju ta' Aquilina. U hija attestata mhux bit-tifsira li għandha fal-Andalus, jiġifieri li tfisser ar kbir, għax ovvjament fil-forma ta' nom mimmat, imma hija attestata bħala post fejn hemm ħafna għerien, kif fil-fatt hemm dawk l-inħawi.